Robert Abela ma qalinniex il-verità. Għaliex hemm xi ħadd li qed jimplika lil politiku jew ex-politiku. U allura għaliex Robert Abela ġera daqshekk biex jipprova jserħilna rasna li m'hemmx politiċi jew ex-politiċi li huma implikati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg għal dan f'intervista ma' sit illum.com.mt li se tkun ippubblikata b'mod sħiħ nhar il-ħadd li ġej fil-Gazzetta Illum. Bernard Gregg kienet jitkellem dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-ex deputat mexxej Laburista Chris Cardona, stqarrijiet saru taħt ġurament minn Vince Muscat il-Koħħu li ngħata il-proklama biex ikun xut tal-Istat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li biex ingħata l-maħfra presidenzjali Muscat għandu kredibilità u allura wieħed irid jagħti każ x'qed jgħid fil-qorti. Fl-aħħar jiem, Vince Muscat għamel allegazzjonijiet serji fuq l-eks Ministru Laburista Chris Cardona brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Madankollu, il-Prim Ministru baqa' jisħaq li m'hemm ebda politiku jew ex-politiku involut fl-assassinju. U allura Robert Abela jrid jgħidilna għalfejn qiegħed jiddefendi. Matul din l-intervista, l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-verità jafa minn wettaqa, però huwa ċar li l-implikazzjoni serja qiegħda hemm.